Fl-ewwel sigħat tas-sena ġdida 12 Ċinju mill-isbaħ sabu kien f'pajjiżna. Bir-raġun serqu x-xena fil-wied ta' Marsalforn fejn spiċċaw marru jittawlulhom 20 ta' persuni. Iċ-ċinji tat-tip Mute Swan huma speċi rari li jisimhom hekk minħabba li huma inqas torbjużi minn speċi ta' ċinji oħra. Dawn it-tajr għandhom daqs li jvarja minn madwar metru u 25 ċentimetru u metru u 70 ċentimetru. Uffiċjali ta' BirdLife Malta qalu li ċ-ċans u li din iż-żjara rari f'pajjiżna l dawn it-12 tajra huwa il-fatt li telqu minn partijiet oħra tal-Ewropa fejn il-kesħa tinħass xi ftit iktar minn hawn. Għalkemm din mhix l-ewwel darba li ċ-ċinji ta' dan it-tip passew minn fuq il-Gżejjer Maltin. Iċ-ċinji 4 adulti u 8 tifreħ x'aktarx waslu għawdex il-ħadd jum l-ewwel tas-sena. Fil-wied ta' Marsalforn mhux biss spikkat il-preżenza tal-pubbliku, iżda wkoll tat-taqsima tal-ALE tal-Pulizija li tisegwu s-sitwazzjoni biex jiżguraw is-sigurtà ta' dawn l-asafar li ma jkun hemm l-ebda abbuż.